Intħil fil-kisba għal-verità. Kien dan is-sem deskritt minn bosta li tal-Prim Ministru Roberta Bela fl-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia meta kien ħoloq pressjoni fuq il-bord ta' inkjesta biex itemmu l-proċeduri għax skontu kien ingħata żmien biżżejjed. Jien diġà għamilt il-pożizzjoni tiegħi li hija waħda ċara. Sa dakinhar il-bord tal-inkjesta għandu jala ingħata żmien biżżejjed. Sqarrija l-bord kien wieġeb lill Gvern Laburista li ma kienx se jkun qiegħed jaċċetta pressjoni jew intimidazzjoni żejda filwaqt li sostna li tfittxija l-verità m'għandha qatt tkun suġġett għal termini u kundizzjonijiet bilan illi ssir ġustizzja. Filwaqt li l-bord kien talab li l-awtonomija u l-indipendenza tal-ġustizzja kellha tiġi rispettata u 6 xhur wara tħabbar illi l-inkjesta waslet fit-tmiema. Iżda fir-realtà l-kampanja ta' kontinwità u retorika ta' intħil tal-Gvern Laburista imexxija minn Roberta Bela ingħatat bidu sa minn qabel ma nħatar bħala suċċessur tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, dan kif fl-2018 meta kienet qed issir pressjoni sabiex tinfetaħ l-inkjesta pubblika mill-familja ta' Daphne Caruana Galizia huwa saħaq illi ulieda kienu aktar interessati jagħmlu isem ħażin lil Malta barra minn xtutna milli jsibu lit wara qtil ta' ommhom. Filwaqt illi kompla jixħed del ikraħ fuqhom kif kien insista li l-familja Caruana Galizia kellha aġenda politika. Ukoll għamel meta fl-ewwel ta' Settembru tal-2018 permezz ta' post fuq Facebook kien iddefenda lill-eks deputat kummissarju Silvio Valletta, l-istess Silvio Valletta mlaqqam mill-naqbuta kriminali bħala Silvio Loħxon li skont ix-xhieda tal-middleman Melvin Toma kien iwassal informazzjoni sensittiva lil Jorgen Fenech brabta mal-każ tal-assassinju. Roberta Bela kien ipprova jirredikola lil ulied Daphne Caruana Galizia anke meta kienu qed jistinkaw sabiex l-investigazzjonijiet ikunu verament indipendenti u bl-aktar mod surreali kien allega illi kienu huma stess illi kienu qed ifixklu l-investigazzjonijiet u jgħid illi kellhom l-ardir jitkellmu kontra l-Gvern Laburista. Fast forward dal sentejn wara, Jannar 2020, bix-xena politika ta' dak iż-żmien twassal għal waqgħa ta' Joseph Muscat minn Prim Ministru wara illi eluf ta' dimostranti niżlu fit-toroq b'Roberta Bela dak iż-żmien kandidat biex jieħodlu postu. Meta kien mistoqsi jekk kienx ser jitlob skuża lil familja Caruana Galizia huwa staqsa għalfejn kellu jitlob skuża għaliex l-istat ma kien naqas f'xejn. 6 xhur wara dal-episodju, Roberta Bela issa fl-ola kariga fil-kuriduri ta' Kastilja huwa kellu jagħmel U-turn sforzata ta' kliemu u ammetta illi dak id-diskors li qal fuq Facebook kien żejjed. Intant, f'Diċembru 2020 f'diskors politiku fawdex farfara fuq Joseph Muscat u saħaq illi kwalunkwe ħaġa li kienet ser tikkonkludi l-inkjesta pubblika żgur seturi li l-amministrazzjoni tiegħu qatt ma xekklet l-investigazzjonijiet. Iżda, fl-istess waqt, insista li l-bord kellu jerfa' kull responsabilità għad-dewmien skontu dewmien żejjed xi ħaġa li ġiet assolutament miċħuda.